meta Robert irrifjuta li jagħti l-inkjesta pubblika l-Isabel, f'dak il-punt hemmhekk tilef imma u tilef bil-kbir. Ismanna minuta. Kellu raġun bħala legalment. Ma kellux raġun legalment. Legalment kellu raġun. Fuxi ġajli kif kellu raġun. Senna minuta. Kieku jien kont minn floku, kont nagħmel inkjesta pubblika biex ma dimniex ħażin. Ħabba l-marketing, ħabba l-approach, fil-fatt jenna miraħ ħafna kemm jajru. Mela di mhux sabiħa Malta. Mela tiġi kritikata għal xi ħaġa mill-poplu. Tagħmel tuħu deċiżjonijiet lura u jajru kamel U-turn. U jekk ma tagħmelx il-U-turn jgħidu l-ek rasa gibsa. Which is which? Ejjen, baxxi rasa. Tiġġeneralizza l-alla speċi. Kif ma tiġġeneralizza l-alla? U saw għamel. Le, naqbdu episodju. Mela, inti qed issostni li Robert għamel sewwa legalment. Kellu raġun legalment. Kellu raġun legalment. Ma mill-sewwa. Min fejn tiġiba, min fejn x'qed jinforma din il-pożizzjoni tiegħek. Żgur u ċekkja li legalment, meta jsir incident, issir inkjesta maġisterjali. Dejjem. Sewwa. Alla ħares għal kull incident. Naqblu. Incident nagħmlu inkjesta pubblika. Biex Marija, dikek, hemmhekk, taf kif? Allora għalfej. Imma bro. Imma dal-impen kollu għalfej. Dak l-argument. Imma x'inhu Ma jagħmel sens l-argument. Sorry, George. Għax ħafna affarijiet li jogħġbuni imma di ma tagħmel sens xejn. Għalfej dal-impen kollu. Xareċ li. Mill-inkjesta pubblika, jew mill-inkjesta maġisterjali. Mill-pubblika. Mela, ħanibdew bil-inkjesta maġisterjali. Pass, mela. Allora kif iż-żoppet pożizzjoni? Le, jiena qed nitkellem fuq illi kellu dritt legali. Kellu dritt legali, ma mhux raġun legali, kellu dritt legali, mhux ovvja u il-Ministru li jiddeċiedi. Għalhekk jien kont minn floku, kont nagħmel inkjesta pubblika. Mela, naqbdu pass għax forsi għandi bżon kafe, ġibu li kafe. Mela, inti għandek, l-inkjesta maġisterjali. L-inkjesta maġisterjali għedemek biex tistabilixi min għandu tort kriminali. Sewa, min naqas b'mod kriminali. Fil-fatt, il-persuna li għamlet l-inkjesta maġisterjali. Min wasal biex ikun ħati tal-qtil. Eżatt, mux minnu ħati, min prima faċe. Min prima faċe. Prima faċe kien. Eżatt, jista jitressa. Issa, iktar minnek, li xtaqet Isabel kien illi isir studju permezz tal-inkjesta pubblika biex naraw isma' hemm ħwejjeġ li huma amministrativi, hemm ħwejjeġ li huma leġislattivi, hemm ħwejjeġ strutturali li qed iwasslu biex xi ħadd għatta amateurs jinataw sajt ta' biċċar tal-gvern. Jinataw permess. Il-perit. It's about structure. They're two different things. Mela naqbel mija kemmen. Issa. That was the whole point. Ma dak l-argument kollu bil-bidu sal-axħar. Ma kienem ħattijħor li ġibbida motiħor. Le, ma kienet ħazina. Mela, mek kuwek, ninżal kappell u jena mandi lebda. Fil-fat tatlek, jien nemmen li missa saret. Inkjesta pubblika. Għax fil-fat. Imma issa kieku ngħidu mod, xi ħaġa oħra ma mmorru dak biex għax l-ewwel nettada taħt fil-qorti u mhux fer jien niddejjaq. Ta' kif mhux fer hemm nies. Mhux qed nifhem. Le hemm nies insomma kompli. Le hemm nies li għadhom għaddejjin proċeduri jew. Trid espresso ġo. Ejja, jien qed ngħidlek, issa kieku nagħmlu mod kien hemm kun hemm każ ieħor li l-permess tal-art huwa b'kollox. U sar kollox sew u wassal għall-mewt. Għandu x'jaqsam il-permess mal-mewt, le, dak qed impunti għajfem? Le, ma il-punt kollu ta' Isabel kien. Li ma kienx hemm affarijiet professjonali għax jingħataw permessi mingħajr. Allura hemmhekk ninżal irid tara pereżempju affarijiet bħal BCA, diet tagħmlu xogħla affarijiet bħal Malt Enterprise, daw qed jagħmluh xogħolhom. John, nitolbok skuża? Ninżala, le. Ninżala kapell jekk u hekk. Mela għalfejn taħseb li kont żbaljat fuq l-inkjesta. Meta Isabel għamlet 6-7 xhur tħamba dak li John spjegalek 50 minuti u qbilt miegħu. Il-maġistrat tal-inkjesta wkoll qablet magħha. Għalfejn dom daqshekk taħseb biex tasal għaliha. Le xorta nemmen jiena, nibqa' ngħidlek li xorta nemmen li il-Prim Ministru kellu raġun. Ija, ċorta, kellu raġun. Kellu raġun, bro. Le, kellu raġun li l-inkjesta maġisterjali kienet. Mux bilna li ma kellux raġun. Le, senna, kellu raġun. Taħalli klesti u batu wieġ. Kellu raġun. Issa, jekk inti rrittu din l-inkjesta, jew il-poplu, jew il-poplu. Isabel Bonnici. Ridet din l-inkjesta għalek,
Jiena personali ma kontx fimta, imma xorta nemmen li legalment il-Prim Ministru kien sewa. Legalment. Imma għadek kifat ħafna sentenzi, George. Li fl-asjem taħħom ma jagħmlu sens. Jista' jkun, ma jiena nemmen li kellu raġun legalment. Fuq xiex kellu raġun? Kellu raġun li jistenna l-inkjesta. Ħanerġa' ngħaddilek naqra. Marija Madonna. Is-sekwenza. Għaliex dil ħaġa hija l-iktar ħaġa importanti. Ħanerġa' għalfejn, għax għalija hija naqra evidenza ta' skizofrenija. Imma tidher għandek il-profile kif inhu, tidher. Jiena sewwa għall-hom għandat raġuna taf kif seta ma kellix raġun, seta kellu minnu tort, taf kif l-om menzel minnaħa emozjonali, nifqu hemm. Imma jiena qed ngħidlek li legalment jiena nemmen li Robert kellu, sensa nkun bajjis ta' xabib tiegħi ta' ma kellu dritt u raġun legalment. Issa jiena ngħidlek oġġettivament fuq xiex kellu raġun. Li jinstenna l-inkjesta maġisterjali, jekk kien ikun il-każ li jsir inkjesta kif dejjem qal, inkjesta pubblika. Mela ħana għalek qalet il-maġistrata. Ma jekk qalu mbagħad minn wara li jekk kien jaqbel li jsir. Le, assolutament le. Assolutament le. Ġan, biex inkunu fair li qed jgħid George huwa vera li Robert dejjem qal li l-inkjesta pubblika ssir wara li tispiċċa l-inkjesta maġisterjali minn liġi. Le, kien hemm punt fej Robert qal b'sakemm inkun Prim Ministru jien l-inkjesta ma ssirx. Le, mu vera xejn, ma nafx biha. Jien ma nafx biha. Ma nafx hekk għaliex fil-pubbliku. Le, ma nafx biha. Jekk fil-każ neħħielek ma qالx fil-pubbliku. Le, ma nafx biha. Ara, le, ma jidhirlix li qatt qal l-inkjesta, tipo l-inkjesta pubblika. Wara li ssir l-inkjesta maġisterjali, dejjem qala. Ma jidhirlix li hekk qal. Hux vera dejjem qala. Dejjem qala. Ħanfittxu l-press. Dejjem qala. You never exclude church. Sejz, ma wara li. Miena għalija. Mela, ħanajlek, wara li mbagħad biddel femtu għala dik il-ħaġa. Mela, inti qed tgħid li l-Prim Ministru kellu raġun legali. Ara, jiena mhux il-każ per se, ovvjament bħalma taf, il-profile picture tiegħi huwa ta' Jean Paul Sofija, huwa każ qalbi ħafna, jien u ommu għandna ħbiberija, hija dawn l-affarijiet fl-assjem tagħhom huma kollha veritiera. Jiena li interessani iktar minn dak mill-każ per se huwa li qisu se tkun oġġettiv. Imma mbagħad meta niġu għal din il-biċċa tax-xogħol, isek u forsi għad li wkoll isma' qed inkun bajers għax da sieħbi. U hemmhekk naċċetta. Imma taċċetta li qed tkun bajs. Jista' jkun nkun bajs, imma jiena nista' nsaqsik mistoqsija wkoll. X'ħareġ mill-inkjesta? Pubblika jew maġisterjali? Kollu s'issa li Robert kellu x'jaħbi personali. That's not the fucking point. That's not the fucking point. Ma ġi akkużat li qed jipprova jaħbi xi ħaġa. Ma jiena qattat li dik il-problema. Mhux dik il-problema. Ma lex kienet. Jiena qatt ngħid ħafna affarijiet bħalma taf. Li saqsi lilu intal katajli. Ma x'kienet allura l-iskop li ma ridix? Ma nafx. Il-problema. Jista' jkun vera kien jemmenda li l-inkjesta maġisterjali hija l-soluzzjoni. Ma jistax ikun. Għax l-inkjesta maġisterjali ma tħares li terms of reference li għandha l-inkjesta pubblika. Issa, huma żewġ affarijiet, żewġ talbiet, żewġ ħidmiet, kompletament banijiet differenti. Ġaf temni għaw binna. Issa inti qed tgħidli. Imma għajdli di femni. Fejn xrid jaħbi. Min jaf? Kif tajli? Min jaf? Stużi ta' jenek namel akkuża lil dak. Najdlu inti tagħmelek biex taħbi xi ħaġa, innu wkoll nuri l-evidenza. Jien għatlek jimatlek xek, jgħatlek li manaġja b'mod ħażin. Issa, issa jiena jekk daħan iskopru. Mhux mod ta' Ma nafx, bro, ma nafx. Ma qatt ma milti xilja, jiena qed ngħidlek, jiena kont kawt ħafna f'dak li qed. Sewa jiena għedlek ismani. Kien hemm l-inkjesta maġisterjali. L-inkjesta maġisterjali tista' tistabilixxi a prima faċe jekk hemmx kriminali. Sewa dik ħaġa waħda. Li ridet Isabel li għall-inqas it-tifel tagħha bħal ħafna nies oħra li jmutu fuq is-sitta ta' kostruzzjoni ma mitxal xejn. Allora x'nagħmlu? Nagħmlu inkjesta pubblika, tinfetħ inkjesta pubblika biex naraw jekk hemmx ħwejjeġ
strutturali, amministrativi. Ġaf temna u Eżatt, ma għettaj li xorta kellu dritt legali. Dritt legali. Dritt legali kellu raġun legali. Raġun legali ta' xiex, raġun legali biex ma jiftaħiex. Jena t-najdlek, kellu dritt legali. Umma iktar minnek. Għajd li xi skop kellu da. Fejnu sissadu maħarix xi skop li kellu xi gwadanja xi ħaġa personali u. Ma s-sax nifhem. Però dan il-punt huwa barra mir-remit ta' din il-konversazzjoni. Għax ħafna nies bdew kien l-attakk personali. ħafna nies. Mhux għandna l-kamiltu. Kien hemm attakk personali. Hawnhekk ħafna nies qed jitkellmu jew John George. John George. Issa jien qed ngħidlek li da ma rridx jiftaħ inkjesta pubblika għalfej ma nafx ngħidlek. Però inti qed tgħidli, inti taqbad u tgħidli. Issa qed tirrepeti bir-rispett kollu dak li qalulek il-wan. Li da ma fetaħiex għax kellu raġuni legali. Issa qed ngħidlek li bullshit u mhux vera ma kienx hemm raġuni legali. Tkun kull xan fermi, x'in qed ngħidlek? Qed ngħidlek li kieku kont jien għattilek mill-ewwel kont nagħmel inkjesta pubblika. Mill-ewwel. Imma x'inhi l-raġuni legali? Imma jien għatlek li bħal għax hekk dejjem sar. Issa mbagħad inti wasalt biex tispjegali li tgħid li r-raġuni warajha, alla fimt ir-raġuni warajha. Iċ-ċuċata li ddaħlu nies oħra u ħamġuha l-biċċa xogħol. Qed ngħidlek jien, ħamġuha u pruvaw jużawha għal vantaġġi oħra. Darbora hija diverġenza bil-mistoqsija li sa' Ġulji. Issa, le mhux xejn, jien qed neqpa' ngħidlek. Jien personali, imma jien m'iniex il-Prim Ministru, jiena naqbel li la kien hemm xi ħadd u ponta sebaw u jiprofa jċappasni b'kollox xajdek. Kont niftaħ open bizgur jien ma jkollix problemi. Ġi jien, kiku jien, kif nattakkan ki l-opinjoni pubblika biex nider, fimt jina kif nimxi jien f'kollox jek, ara. Imma jien panajdek li r-raġuni jena smajt li l-Prim Ministru jitkellem mux għalli, smajtu jitkellem, jgħid li jgħamil l-inkjesta maġisterjali wara s-sir pubblika. Issa, jekk inti. Teżisti l-istarrija. Żgur teżisti. Bi ma jidrilix teżisti. Teżisti żgur. Issa jekk saritx mela wara ma saritx, le żgur. Wara le l-inkjesta maġisterjali mbagħad infetħet. Le żgur saret. Ma ġifieri. Żgur. Huwa importanti li nissottolinjaw ukoll x'qalet il-maġistrat, tella waħda x'qalet il-maġistrat. Ma tista' tiċċekkja. Ħanel qed tiċċekkjaħielek naħliflek ġifieri jekk hawn bniedem li huwa korrettu bilanċat huwa Ġulien. Mela. Ħaġa oħra jiena m'għandix kruċjata li naqbeż li jekk għamel żball il-Prim Ministru jista' jkun għamel żball fiha tagħmilha jien din xini, spiega li naqra dokumenta Mela, l-inċident. Li qed intela fuq l-iskrin bħalissa huwa parti mill-inkjesta maġisterjali. U fej fija bażikament jgħid u lanqas legalment seta' jkollha direttament l-iskop li teżamina jekk kienx hemm ukoll inġoko nuqqasijiet amministrattivi jew leġislattivi. Il-provi miġbura mis-sottoskritta jindikaw nuqqasijiet istituzzjonali fis-sistema u anki leġislattiva. Dan u sekondarju għall-anijiet ta' din l-inkjesta ġenere bħala parti mill-investigazzjoni kriminali. Ġifieri, bażikament, il-maġistrat qalet l-istess ħaġa li Isabel għamlet 6 xhur 7 xhur anke mal-ministri, ġifieri hemm video partikolari ta' Isabel ma' Miriam Dalli u Maron Farrugia qed tgħidilhom din ħaġa. U għax raġuni ma femux, ma Isabel femet u dak li jien mhux qiegħataw biex niddefendi deċiżjonijiet li jistgħu jkunu ħżiena u terġa' nidħol fuġieħ tagħhom li naqbad u ngħid. Le m'għandax taqsam ħafna pertinenti l-ġieħ tagħhom ħallik. Hija ċentrali. Jiena min jien biex jiena millek imma risposta li tajtek. Jien personali nemmen li kella raġun kieku kont nagħmel inkjesta pubblika ma jieqbal fatt li l-Prim Ministru ma kienx skorrett legalment. Dik biss. Le, ovvjament. Le, ma mhux hekk inti għad. Ma laxat. Ma kien skorret legalment, ovvjament. Għajdi xat. Mela, ħanajlek xat. Ma kien skorret legalment, ovvjament. Għaxu il-Prim Ministru u jrid jiffirmaħħa dil-inkjesta pubblika. Ġifieri. Tajjaċ kien hemm biċċa li wara li votaw, ma nafx legalment jekk setax. Seta. U jista' ġifieri u il-Prim Ministru jista' jiffirma biex issir inkjesta maġisterjali. Tistaqsi mistoqsija li xi ħadd li jiena ma kontx involut x'qalet Isabel il-Prim Ministru. Imma fl-istess din hija parti
din hija vera interessanti għalija, għax id-daħħal you're doubling down fuq xi ħaġa illi ma tafx dwarha, iżda qed tirrepeti l-linja tal-partit. Le, jiena neqpa' ngħidlek, jista' jkun qed ngħidlek watlek li jiena Robert jista' jkun għandi l-asktuwa li mhux ħanaqtaħ għalih, imma jista' jkun inġebbida naqra miktar mill-inġebbida għalik. Fim jista' jagħti l-każ mingħajr ma naf. Ġifieri mhux qed ngħidlek li le, jista' jagħti l-każ. Ma wkoll jiena issue li huwa issue kbir għaddejjem għax 100 persuna u issue, ma di issue issa qed issir l-inkjesta what's the big, let's move forward, kellhom bżonn ma jsirux iktar affarijiet, ma jmortux nies, taf kif? U s'issa dak ma rrispondejtniex huma di. X'ħareġ minna li Robert kellu xjatti. Għadni ma saqsejt tal-ħaddieħor li min nies li mhux bħalek l-għamlu akkuża dirett lilu u ma rispondinix. Dik irrispondini. Le, għara, jina li rajt li ħareċ, minix aġġornat sal-axħar seduta, minna ta' qabel tal-axħar seduta, l-axħar aġġornament li ħadna internament bejnietna. Le, li fallimenti sistemiċi għadu speċa. Ma kienem isu, għajt il-vest, sa' kun onest, indikazzjoni, meta kienet tiġi li Robert ma jena ma nġrix, bro, jena ma nġrix, ma interessanix xajt ħatti. Onestament ma interessanix xajt ħatti. Għara inti interessak xejt Robert u t-repetih. Jena jinteressani, ħafna xejt Robert, ma interessani. Imma nistednek li tkun iktar oġġettiv. Nkun oġġettiv, għet nkun għet najdlek li jena jistan kun bajist, jista' jkun għet najdlek li ħadde jena. Għet li jgħet nkun oġġettiv bil ma nkunx oġġettiv. Jena najdlek li ħad deċiżjoni. Kopa u għet najdlek li jena kont minn floku. Konna men kjesta pubblika. Per eżempju. Ma tibqa tafas fuq li kellu raġun legali, meta assolutament ma kellu. Ngħidu mhux raġun, kellu dritt legali. Lex differenza. Kellu dritt legali. Lex differenza. Imma jimmin biex naħseb fuq bniedem, ngħidlek huwa xi ħaġa li ma jorqotnix bħala termini dil-ħaġa daqskem jaffetwan il-negozju, daqskem taffetwan il-ħajja, taf kif, tifimni xaġġax niddeja ikun hemm mommu, u jinkelli battibek ta' xej qawwi ta' maħħa fuq Facebook. Ma' Isabel? Ma ta' xena bdejt najt u f'daq, Alla jberek, minn protesta, spiċċat veġil. Kien hemm ħin kienet tkun protesta. U għattien ma nattendix. Żgur. Protesta? Bħala protesta? Meta għallin protesta? Kien ta' qoddim Kassilja. F'daqqa waħda minn protesta mbidlet u ma baqgħetx protesta. Saret veġil. To be fair, għax jista' jkun li kien hemm xi taħwit. Kien hemm event li tellet minn xi ħadd li m'għandux jaqsam ma' Isabel. Li tella event fuq Facebook kiteb protesta. Imma ma kienx ġejja minn naħat Isabel. Nafal li b'event għax dik kienet l-ewwel event li anke jiena telat li fuq is-social feed tiegħi. Il-persuna li għamilha m'għandu assolutament xejn jaqsam ma' Isabel ġifieri. Ritatni immensu. Dejqitni. U n-nies li kienu ma nistax nifhem għalfejn dejqetek ġifieri. Le n-nies li kon għax dejquni li l-Partit Nazzjonalista prova juża. Taf kif, ma diċ kieku kienet baqgħet. Li kieku mhux il-Partit Nazzjonalista, taħseb li kienet timmerta protesta xi ħaġa bħal dik? Jekk kieku kont minn floka. Kieku Isabel. Kont minn floka. Jien kont nagħmel ħafna fejt l-għamleti. Leġe, mmor fil-Parlament u kan l-għamleti. Le. Jista' jkun m'għandix raġun u jista' jkun għandi. Ma rrid nkun naf l-answers. Le. Men. Mela titlef il-bina għaw xi ħaġa għar minn hekk jew. Xizzik xippurtani mir-raġun u mit-tort jista' ma ta' kif. Nej naħseb li infurjat in-nies ukoll apparti dik il-fatt li qisu kien hemm dil-ostenat. Ma xorta dik tweġġani u ddejjaqni u kont qed nistenna naqra x'jiena billi jkun ħabib tiegħi jekk ikun hemm xi ħaġa li qed jittitatta li hija maħmuġa mhux kwestjoni ta' flus sal-iktar, kwestjoni ta' affarijiet fejn tidħol ħajja u mewt u hekk. Fil-tirrabjani ħafna kieku. Kont qed nistenna da xi ħadd jgħidli smara fejn wara trajtu għalfejn il-Prim Ministru wala. Ma rajt hemm kien di. U kien hemm u tilla biex taddejja għax kien hemm di. Jingħatlek. Kien hemm isu qabel. Isu xi ħaġa, issa tara x'ħajoħroġ għall-gvern kważi, issa tara Robert Ċandru x-xaq. Ta' kif? Le, jienet ngħidlek illi il-problemi fl-aħħar mill-aħħar deqqas kienet qed tfittex
xaħat li huwa personalment responsabbli. Huma amministrattivi. Min kien jaħseb dawn l-affarijiet, Kellu aġenda moħbija. Għas kienet jifhem x'inhu huma termini tal-inkjesta. Termini tal-inkjesta huma amministrattivi. Is-sistema qiegħda tfallina u li sabu hija li s-sistema qiegħda tfallina. X'imkien. Trid tkun tagħmel inkjesta biex tajt li għaw xeba cowboys, Mux dik biss, ma għandek raġun. Imma miktar. Għaw nis li għandhom ċerta saħħa biex jamlu li jridu fil-bini, ma tridx kun għalix bravu wis. Ma l-cowboys ilhom minn meta mittet Miriam Pax, minn meta waqgħet id-dar ta' Janet Walker, ma nbidel xejn. Għalhekk kien hemm il-bżonn tal-inkjesta pubblika. Taħlu l-ħin. Mistoqsijiet lili, dawn. Għalek, jiet nsaqsijom l-ok mux fuq il-level tal-inkjesta n-nifisa. Għet jinteressani kif għet jopera moħħok, meta għet t-tefendi xaġa l-mux indefensibli billi tajt ħafna sentenzi li kultant għas jamlu sens. Ħallik li ma jamlu sens. Kultant ma jamlu sens. Ma kett taħsibu, ma kienajt najdlek, biss. Li fuq di, net ma nafx għal xettat importanza di iktar minn imwiet oħra, bl-istess traġika. Again, bro, besides the fucking point. Ma għalix, ma kull ma ħanajdlek għalix ma xed tfajlu, għalix ma sarx da l-istess effort fuq nis oħra li mietu, fuq dak il-. Għax sfortunatament, nis oħra li mietu ma kellhomx mara b'saħħitha bil-bajt bħalma Isabel Bonici. Isabel Bonici irnexxiela fin-niket tagħha tqum bil-wifqa u tirreżisti. Mxiet u aħna mxejna wara. Kontra Isabel Bonici. Mhux qed għax inti tistaqsini għalfejn qatt ma saru dawn l-affarijiet. Inti tapprezza, inti għandek it-tfal. Inti għandek it-tfal, inti tapprezza kieku id-dwejja u n-niket li għabdu. Iċ-ċans missek tagħmelek għal min m'għandux leħen. Mela, m'għandek ċans bħal da. Għal min? Għal-min kellu disgrazzi. Disgrazzi qabel, u ma kienem xommu ta' qabel bħal li mis-sekkonti. Għal-min, fuq minn qed nitkellmu. Ma nafx ġaru disgrazzi, Marija Madonna skam saru disgrazzi. Fuq minn qed nitkellmu. Ma nafx fil-bini saru disgrazzi. Issa ovvjament inti tapprezza li bnidem wieħed jew. Issa jiena bnidem wieħed li nista' naqbad numru ta' missjonijiet, nista' naqbad numru ta' każijiet. Naqbad numru ta' każijiet. Issa, inserta illi Isabel Bonici. Le, kella idea vera tajba. Kella idea tajba li qatt ma ġietni. Najd il-verità, li daj taħħa kienet isma' mitxaħat. Reġa mitxaħat. Issa, sekonda waħda. U issa għandna bżonn naraw di sistemikament x'il-Madonna qed jiġri. Illa x'idea tajba proset Isabel. Kif smajta tajdat, illa di idea tajba. U wara di ħanimxi. Issa kultant, mhux dejjem ġomma li jħroġ bihom laqwa idejat. Għax jina kont ħanajdlek jalija mux ixxu. U kultant immexxu, kultant nimxu għala dak li jkun. Kont ħanajdlek mux ixxu, ma ninstema antipat kunajt mux ixxu, għax jaxxu. Għax jaxxu. Taf kif? Mit xaħat, mit ommi ġoa. Ma nafx għalfej tlifna dal-ħin kollu fuq jekk jieġorġ ta' Bone. Mux il-kas per se. Jekk sar missu saret inkjesta maġisterjali. Għax għamilt statement, George. Tajda fejt naqbis għal-Prim Ministru. Jista' jkun għax ħabib tiegħi. Tajjeb. Mela, tlaqna?